Lan tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin hija li tinħoloq politika ta' diplomazija kummerċjali. Dan saħħu l-Ministru George Vella waqt is-sessjoni ta' konsultazzjoni pubblika gvern jisma'. Vella ammetta li r-rabta bejn il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u l-budget mhijiex daqstant evidenti, madankollu huwa sostna li l-budget huwa fil-verità il-frott tal-kuntatti li jinbnew minn dan il-Ministeru tul is-snin ma' pajjiżi li jipprovdu il-kummerċ u l-investiment ma' Malta. Ħidma li tmiet it-tapit tal-finanzjament tal-budget. Vella fisser kif Malta tingħata promozzjoni permezz tal-ambaxxaturi tagħha madwar id-dinja u għalhekk isir monitoraġġ kontinwu sabiex fil-futur ikunu esplorati swieq ġodda. Fost oħrajn Vella rrefera l-Alġerija bħala pajjiż prospettiv għal suq alternattiv għan-negozju mal-Afrika ta' fuq. Il-Ministru sostna li jeħtieġ il-kuntatt ma' dawn il-pajjiżi ma jibqax fuq il-karta, iżda jsir wieħed konkret li jirriżulta f'investiment fil-finanzi u għar-riżors uman.